Rogue One, Passengers u Assassin's Creed huma it-tlet blockbusters li flimkienu maħsub li se jiġġeneraw $440 miljun. Il-film Assassin's Creed li parti sew minnu inħadem f'pajjiżna irid iħabbata sew ma' żewġ films li diġà ħallew impatt qawwi fl-Istati Uniti. Il-kritiku tal-films Mario Azzoppardi spjega li fl-Istati Uniti Assassin's Creed għandu għadma jibsa, partikolarment minant Rogue One. ċertament li Rogue One hemm il-kumpanija Disney u allura għandha tattika partikolari kif tirriklama l-films. Fil-weekend li għadda daħħal xejn anqas minn $290 miljun minn madwar id-dinja kollha. Issa naturalment naħseb jiena l-kumpanija 20th Century Fox meta ddeċidiet li toħroġ il-film ġewwa l-Istati Uniti l-24 ta' Diċembru, jiena naħseb li għamlet il-kalkoli tagħha. ċertament meta inti jkollok film ta' $130 miljun ma tistax ma tagħmelhom ċertu kalkoli meta toħorġu. Fl-Ewropa l-istorja għal Assassin's Creed hi differenti. Jien naħseb li fl-Ewropa kienu aktar bil-għaqal fil-fatt il-film veru li hemm il-preview tiegħu propju nhar it-tnejn l-għada tal-miliet imma joħroġ għal-wiri fl-ewwel ta' Jannar. U mela allura se jħallu biex ngħidlek Rogue One l-impetu tiegħu fuq l-udjenza jibda jbatti xi ftit. Naħseb iktar kienet għaqlija fl-Ewropa. Quddiem l-isfidi li għandu Assassin's Creed Azzoppardi jemmen li l-entużjażmu għall-film li juri xeni minn pajjiżna huwa b'saħħtu. Bħalma Rogue One għandu l-udjenza tiegħu, in-nies kollha li jħobbu Star Wars, Assassin's Creed għandu n-nies kollha li jħobbu l-video game appuntu ta' Assassin's Creed. Dinja waħda mill-iktar video games popolari. Mela allura dan huwa franchise illi m'għandekx għalfejn tispjegalhom xejn lin-nies għaliex jafu se jaraw. Barra minn hekk, il-promozzjoni li għaddejja għall-film hija b'saħħitha u minna se tigwadanja Malta. L-ammont ta' pubbliċità li għaddejja bħalissa wkoll turi li huwa fuq l-istess linji għandu casting għalija li huwa tajjeb ħafna, Michael Fassbender flimkien ma' Marion Cotillard, għalina l-Maltin ċertament li se jagħmlilna l-akbar reklam. Illa li se joħorġu film li huwa appuntu fl-aqwa żmien tas-sena li jistgħu joħorġu lek il-fatt li se jidher li ħademaw Malta se jkun reklam jerġa' edit bonus speċjali tal-miliet, ġifieri għandna nkunu kuntenti li se joħorġu propju bħalissa.